Il-lingwa hija għodda b'saħħitha ta' persważjoni u dan fejn l-aħjar li narawh jekk mhux waqt id-diskorsi politiċi. Id-Dipartiment tal-Malti mexxa riċerka li permezz tagħha ġew analizzati t-taħdidiet ta' wħud mill-mexxejja ewlenin ta' pajjiżna minn perspettiva lingwistika. Wara li ddeċidejt li ħanamel it-teżi fuq id-diskorsi politiċi, naturalment kelli nagħżel perjodu u figura pubblika. Issa jien għażilt il-perjodu bejn l-1981 u l-1982 għaliex kien mument inqanqal fl-istorja politika ta' Malta, kellna partit politiku li kellu l-maġġoranza ta' voti imma l-minoranza ta' siġġijiet u viċe versa. Mbagħad wara kelli nagħżel il-figura pubblika sa dak iż-żmien kellna il-Mintoff u l-Edi Fennek-Adami. Peress li minħabba l-limiti tat-teżi ma stajtx nagħmilhom it-tnejn, għażilt il-Fennek-Adami. Pajjiżek qed isejjaħlek u jekk int Malti trid twieġeb, trid tqum bil-wieqfa u tajt hawn jien lesti nagħmel il-partit. Fit-teżi tiegħi rajt li Dr. Edi Fennek-Adami juża ħafna pereżempju l-forum ta' ripetizzjoni, il-botta u risposta mad-diskorsi ta' Mintoff. Pereżempju Mintoff ikun qal xi ħaġa f'diskors tal-ħadd li għadda u fid-diskors ta' Edi Fennek-Adami ta' dil-ġimgħa jirrispondih. Juża ħafna l-mistoqsija retorika wkoll biex jibda jqanqal fis-segwaċi tiegħu dawn il-mistoqsijiet li għandhom jistaqsu dwar il-kamp oppost. Juża wkoll it-teknika tal-istruzzjoni. Juża l-lingwa tiegħu, juża l-lingwaġġ tiegħu biex jagħti istruzzjoni lil Mintoff x'għandu jagħmel. Bħal pereżempju Mintoff għandu jgħid lill-poplu għaliex Malta m'għandix ekonomija soda kif jagħti il-gvern tiegħu. Mintoff għandu jgħid x'inhu jwieqed fil-programm elettorali tiegħu u jekk hemm bżonn jammetti li fil-qasam ekonomiku żbalja kif ammetta li jagħmel fil-qasam edukattiv. Din hija biċċa mill-meeting ta' 8 ta' Diċembru tal-1981 u hawnhekk qed naraw li Dr. Edi Fennek-Adami qed jagħti istruzzjoni qisu Mintoff ma jafx x'għandu jagħmel biex hu dejjem jidher naturalment superjuri għal kamp oppost. Waħda mill-konklużjonijiet ewlenin tat-teżi kienet li jeżistu żewġ tipi ta' oraturi, dawk li jissejħu kariżmi etiċi li jużaw id-diskors pubbliku għal benefiċċju tal-poplu u dawk li jużaw il-kariżma u r-retorika għal eżitu mhux daqshekk etiku, bħal pereżempju Adolf Hitler li juża il-kariżma tiegħu u r-retorika għal eżitu daqstant makabru. Waħda mill-karatteristiċi li għandu jkollu kull politikant hija l-mod ta' kif iħaddem il-lingwa. Xempju ta' dan huwa il-mod ta' kif kien jindirizza lin-nies il-Perit Mintoff. Kienu ftit in-nies li taw importanza lejn dan it-talent li kellu Mintoff u għalhekk ħassejt li kelli nimraħ aktar fuq dan is-suġġett kemm biex nitħarreġ aktar dwar l-istorja ta' Malta u anke biex napprezza aktar l-sin uniku ta' pajjiżna. Wara li qarbilt sew id-diskorsi tiegħu iddeċidejt li nagħżel is-sena 1961. 3 snin qabel ma Malta kisbet l-indipendenza mingħand l-Ingliżi. U dal-gvern mhux tal-li Malta ma mixjiex il-qudiem, ma Malta għandha l-qagħad illum qed jibda jagħbad il-ġuq, qed jibda s-serq, qed jibdew il-bizzi kollha li jiġu mill-faqar, mhux mill-komuniżmu jiġu mill-faqar. Fil-femma tiegħi politikant huwa dak il-bniedem li jrid ibih l-ideoloġiji tiegħu u kif għamel dan Mintoff meta s-segwaċi tiegħu tista' tgħid kienu jiġu minn kull sfera tas-soċjetà. Għamel dan billi kien juża l-Malti ta' triq, il-Malti li kienu jifhmu n-nies. Eżempju kien jaqbad il-ħrejjef ta' Eżopu, ħrejjef li kienu fuq fhom kulħadd u jdawwarhom skont ovvjament il-ħtieġa tiegħu, skont dak li jkun irid iwassal.
Ovvjament issa meta qed nitkellmu fuq ħrafa qed nitkellmu storja fittizja li lan tagħha huwa li teduka. Għaldaqstant awtomatikament fis-subkonxju tal-popolin tas-segwaċi ta' Mintoff ma kienx jibqa' sempliċiment il-politikant imma isiru wkoll l-edukatur tagħhom. Kemm hija importanti ħafna it-teknika ta' repetizzjoni. Mintoff kien jaqbad kunċett jew xbija u jirreferi għaliha mhux f'kull meeting imma fil-maġġoranza tal-meetings tiegħu. Ovvjament, is-segwaċi tiegħu malli kienu jisimgħu xi tip ta' kunċett li diġà semgħu qabel huma ovvjament ħajfmuh aktar. Eżempju, nagħtu każ kien jaqbad il-figura ta' Żrinġ biex biha jirrappreżenta b'mod satiriku personaġġ politiku ieħor. Allura inti anke meta tibda tisma' l-meetings malli tibda tisma' il-kelma Żrinġ tibda tisma' lill-udjenza tiegħu jitqu u jgħidu. Hemmhekk tkun taf li l-ħsieb li jrid iwassal Mintoff qiegħed jasal għand in-nies. Kemm kien iħobb juża l-ironija Mintoff tista' tgħid f'kull meeting tiegħu. Għandek ġimgħa ta' nies quddiemek li jinsabu imwera dwar is-sitwazzjoni ta' pajjiżhom iżda għandek il-kelliem li qed tiniżlilhom tbissima fuq fomhom. Ovvjament aktar minn kellem huwa Salvatur u x'hekk kien il-laqam ta' Mintoff. Allura n-nies kienu jħossuhom aktar komdi jisimgħu lil Mintoff jitkellem. Issa meta qed nitkellmu fuq is-Salvatur ma nistgħux ma nsemmux kemm kienet importanti ir-reliġjon fil-ħajja tal-Maltin f'dak iż-żmien speċjalment. Għalhekk x'kien jagħmel Mintoff? Kien jaqbad il-parabboli l-istejjel li kien jgħallem bihom Ġesu u jdawwarhom skont il-ħtieġa tiegħu. Eżempju nsemmu parabola li hija ferm famuża ta' naġa l-mitlufa. Għax kien jagħmel Mintoff? Għallhom is-segwaċi ta' Mintoff kienu jgħidulhom il-mitlufin. Allura kien qallhom Ġesu telaq merħla ta' naġġ biex imur għal waħda l-mitlufa taħsbu li kieku aħna l-mitlufin mhux se jiġi u jiġbor dawn in-nies kollha warajhom. U dik ovvjament imbagħad in-nies hemmhekk tibda tħossha komda tismagħhom u tibda tirrifletti fuq dak li qed jgħid. U aktar ma ndumu ma noħdu l-ħelsien, aktar għar għalina u aktar jitħaq il-Gvern Ingliż. Il-Gvern Ingliż mimli bl-isperanza li l-interdetti l-iskomuniki se jkisser il-moviment tagħna u jkun Malta partit kbir biżżejjed li jaħtaf il-maġġoranza għal il-Gvern Ingliż jgħid hekk iridu il-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.